Fl-istess żmien li l-Ministru Tonio Fenech suppost qed jipprepara l-baġġett tas-sena d-dieħla ħabbar li se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista. Skont Tonio Fenech din id-deċiżjoni ma kinitx faċli u ħadha wara li l-Kummissjoni Ewropea qalet li se twaqqaf il-proċeduri kontra Malta dwar deficit għoli. Nassigurak li kienet deċiżjoni diffiċli ħafna lija, l-ewwel nett primarjament għaliex il-kuntest qed isir f'perjodu fejn jiena rrid ukoll nipprepara il-budget ta' pajjiżna li bla dubju huwa budget importanti ħafna li jagħlaq din il-leġislatura huwa fl-istess perjodu ta' 3 ġimgħat. Fenech qal li d-deċiżjoni li tfa' ismu ħadha biex jagħti l-kontribut tiegħu biex fl-iqsar żmien possibbli l-pajjiż jerġa' jkollu gvern nazzjonalista. Qal li hu kburi li fl-aħħar 9 snin ħadem mill-viċin ma' Lorenz Gonzi u bl-esperjenza li kiseb se jkun jista' jsaħħaħ il-ħidma tal-partit id fit mal-Prim Ministru. Sa dan it-tant in-nomina ta' Tonio Fenech mistennija toħloq iktar mistoqsijiet dwar id-data tal-budget li għadha mhux ikkonfermata b'mod uffiċjali. Diġà qed jingħad li jekk il-budget ikun ippreżentat qabel id-data tal-elezzjoni għal Viċi Kap, dan jista' jintuża mill-Ministru Fenech biex jieħu vantaġġ personali. L-ewwel round ta' elezzjoni għal ħatra ta' Viċi Kap Nazzjonalista se ssir fid-29 ta' Novembru bin-nomini għalquna l-erba'. Fil-jiem li għaddew il-portal elettroniku tal-Knisja rrapporta li Tonio Fenech kien se jitfa' n-nominazzjoni tiegħu u kien se jkollu warajh l-appoġġ ta' Mario De Marco u Chris Said. Fi żvilupp ieħor l-assistent parlamentari Beppe Fenech Adami konferma li mhux se jikkontesta l-Viċi Kap biex jikkonċentra l-ħidma tiegħu fid-distrett u qal li din id-deċiżjoni ħadha wara li tkellem ma' dawk l-aktar qrib tiegħu.